Il-ħadd li ġej filgħodu fl-eqqel tal-kampanji elettorali s-saħħa lil Maltin se jkun qed isir Masra li ieħor din id-darba f'ta' farsina ħal-qormi indirizzat mill-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela. Din l-attività tal-massa qiegħda ssir bilan li l-Partit Laburista ikompli jiltaqa' man-nies waqt li jkompli jispjega dwar il-manifesti elettorali tiegħu għal kull lokalità u għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Mal-mikrofonu ta' One News, id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista, il-Perit Daniel Mikallef, spjega aktar dwar din l-attività fit-tmiem il-ġimgħa u r-raġunijiet għal xiex iċ-ċittadini għandhom ikomplu isostnu lill-Partit Laburista. Propju l-ħadd li ġej li jkun prattikament qed ngħidu inqas minn ġimagħtejn minn meta l-poplu jmur jesprimi il-verdet tiegħu propju nhar it-8 ta' Ġunju, il-ħadd li ġej se jkollna Masra ieħor kif kellna anke fil-ħdud li għaddew qed naraw l-attendenzi anke u nirringrazzjaw dawk li jkonkorru jiżdiedu minn ħadd tal-ieħor, ħadd li għadda konna żżurriq, il-ħadd li ġej propju ġewwa ta' Farsina f'Ħalqormi, nappellaw għal dawk kollha li jixtiequ jingħaqdu magħna biex ikunu hemmhekk fl-10:30 sabiex ukoll nisimgħu l-indirizz tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista u Roberta Bela u nkomplu fil-vjaġġ ta' din il-kampanja is-saħħa lil Maltin.